Hija niftakru l-politika mhix fuqna nfusna, it's not about me, imma hija missjoni kif inkunu ta' servizz. Wara li ftit tassijat qabel ħabbar li ma kienx se jerġa' jikkontesta l-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Francis Zammit Dimech iddeskriva l-perjodu li għamel hu f'dan ir-rwol bħala wieħed ta' tiġdid. Huwa awgura li suċċessur tiegħu ħidma ta' suċċess għal ġid mhux biss tal-Partit Nazzjonalista iżda tal-pajjiż kollu. Issa sodisfazzjon kbir li jiena stess nawgura li nkun qed ninnomina suċċessur. Suċċessur naħseb li kulħadd qed jinduna u jifhem min hu persuna għal minnu li se ninnomina minn naħa tiegħi, persuna li ħdimt ħafna miegħu, ħdimna ħafna viċin xulxin matul l-aħħar sena u 4 xhur. Qed nitkellem fuq persuna 40 sena iżgħar minni, persuna li milli ħdimna flimkien jaf l-istrutturi kollha ta' da l-uffiċċju. Il-pariri minn naħa tiegħi meta meħtieġa żgur mhux ser jonqsu, l-għajnuna kollha minn naħa tiegħi mhux se tonqos, u allura l-awguri tiegħi lilu huma awguri ta' ħidma, ta' enerġija, ta' dedikazzjoni għal dan il-partit. Francis Zammit Dimech qal li min iqis il-politika bħala missjoni għandu jistaqsi lilu nnifsu żewġ mistoqsijiet. Il-bieraħ ħadd jien nagħmlu żewġ mistoqsijiet kull filgħodu. L-ewwel mistoqsija x'nista' nagħmel illum favur il-partit li nozzu, favur pajjiżina. U xi kultant ikonna nsaqsu wkoll x'nista' ma nagħmilx. U jekk daw iż-żewġ domandi inwiġbuhom bil-qalb, nġibuhom b'mod ġenwin u nġibuhom fuq kollox bimħabba lejn pajjiżna, nemmen li hemm futur mill-isbaħ quddiem il-partit tagħna u jiena minn qalbi nibqa' noffri kull ma nista' għal din il-kawża li tant nemmen fiha. Kristina Majra, Għanet News.